Mirko. Eġajna l-tqajna biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. L-ewwel aħbar tajba li għandna hija li għandna 24 persuna oħra li issa fieq, allura hemmhekk aħna issa għandna 150 persuna mit-total ta' każijiet li kellna li issa fiequ. Din hija sitwazzjoni li hija tajba fejn qegħdin naraw numru ta' każijiet li qegħdin ifiequ fejn hemmhekk aħna jkollna test li wara 14-il ġurnata minn meta jkunu marru s-sintomi il-persuni joħorġu r-riżultat tat-test li jsirulhom bħala negattiv. Bħala etajiet ta' dawn l-24 każ kellna persuna waħda il fuq minn 10 snin, kellna 6 fl-età bejn 20 u 29 sena, 4 fl-età bejn 30 u 39 sena, 6 fl-età bejn 40 u 49 sena, 5 bejn 50 u 59 sena, 1 fl-età bejn 60 u 69 sena u persuna waħda ta' il fuq minn 80 sena. Allura hekk issa dawn huma il-150 każ li fiequ. Il-bira ħamilna 726 test u minn dawn ħarġu 12 il-każ li huwa pożittiv. Bekk issa għandna 443 cases li huma pożittivi. U jekk inneħħu dawk il-każijiet li fiequ li issa qed jammontaw għal numru sostanzjali u anke dawk it-tlieta li mietu, allura l-każijiet attivi li ngħidu li dawk għadhom qegħdin iġorru l-virus huwa ta' 290 cases. Naraw x'kienu l-każijiet ġodda li kellna mill-bieraħ sal-lum, dawn it-12 il-każ. Kellna cluster ta' 3 minn nies li kienu relatati ma' każ ieħor li konna rrapportajnielkom ftit ġranet ilu li dawn huma kollha nies tal-istess familja. U allura issa għandna grupp ta' nies li ħarġu pożittivi li huma kollha mill-istess familja ta' 4 minn nies. It-tlieta ġodda huma raġel Malti ta' 34 sena li beda bis-sintomi fit-18 ta' April bis-sola toħta nifs imnieħer qattar u kellu griżmeħju ġawħ u dal-persuna ma kienx qiegħed imur ix-xogħol allura hemmhekk ma kienx hemm espożizzjoni. Għandna raġel Malti ta' 32 sena li fit-19 ta' April beda bis-sola, deni u ġeħta ras u wejja u dan huwa student u ma kienx qed joħroġ ma jmurx lezzjonijiet għaliex niftakru bħalissa mhumiex għaddejjin il-lessons l-università. Għandna wkoll mara Maltija ta' 62 sena li fit-19 ta' April kellha id-deni griżmeja juġawa, ejja u ġeħta ras u allura dil-mara ma kienx taħdem. Dawn kienu kollha membri tal-istess familja, allura hemmhekk għandna cluster ta' 4 minn nies 3 ġodda llum u wieħed li kien diġà rrapportat qabel. Għandna wkoll cluster ġdid ta' 2 minn nies li huma tal-istess familja, għandna raġel Malti ta' 81 sena li fis-16 ta' April beda bid-deni sola u ejja, dan huwa pensjonant u ma kienx qiegħed joħroġ. Għandna raġel Malti ta' 48 sena li fis-16 ta' April kellu ġeħta ras griżmeħju ġawħ u mnieħru jqattar u anke kellu nuqqas ta' aptit. Aħna din bħalissa bir-risk assessment fuq il-post tax-xogħol ta' dan il-persuna ħannaraw x'kienet l-espożizzjoni fuq il-post tax-xogħol. Dak allura kien cluster ta' 2 membri tal-istess familja. Għandna mara Maltija ta' 27 sena li din bdiet bis-sintomi fit-19 ta' April bid-deni u ġeħ fil-ġoki u ejja u dil-persuna mill-test ħarġet pożittiva i taħdem f'kumpanija privata f'uffiċċju imma ma jkollix kuntatt ma' klijenti allura ħnejjem bil-contact tracing tal-membri tal-familja u anke ta' fuq il-post tax-xogħol. Għandna raġel ta' nazzjonalità Indjana li huwa residenti hawn Malta ta' 50 sena li beda bis-sintomi fit-18 ta' April beq toħta nifs ejja imnieħru jqattar u anke kellu nuqqas ta' toma. U dan kien ħadem l-aħħar fit-18 ta' April issa ġurnata li beda bis-sintomi allura ħanna għaddejjin bir-risk assessment profi fuq il-post tax-xogħol ħanaraw min seta' kellu espożizzjoni għal dan il-persuna. Għandna raġel ieħor ta' 33 sena ta' nazzjonalità Sirjana li qiegħed jgħix hawn Malta u jaħdem hawn Malta li fi-17 ta' April beda bis-sola ejja u anke kellu nuqqas ta' xam u nuqqas ta' toma u dal-persuna ma kienx qiegħed fuq il-post tax-xogħol waqt li hu kien qiegħed bis-sintomi. U l-persuna jgħix waħdu wkoll allura dan huwa każ li huwa contained.
Għanna raġel ta' 38 sena li huwa mill-Etjopja, pero dan ma jgħix fil-ċentri fejn aħna għandna tal-far ma jgħix fil-komunità. U dan beda bis-sintomi fl-ewwel ta' April, kellu nuqqas ta' aptit u ftit griżmeħ jiġaw, però dal-aħħar kellu żieda fis-sintomi u allura hemmhekk sarlu t-test u ħareġ pożittiv. Aħna bħalissa qegħdin nagħmlu risk assessment fuq il-post ta' fejn jaħdem għaliex dan kien fuq il-post tax-xogħol għal numru ta' sigħat qosra ħafna u allura qed nagħmlu l-assessment ħanaraw min seta' kien espost. Barra minn hekk ukoll għandna il-contact tracing li qed nagħmlu ta' 4 persuni li jgħixu fl-istess post fejn jgħix dan il-persuna. L-aħħar 3 każijiet huma każijiet li ħarġu pożittivi minn dawk li qegħdin nagħmlu testijiet fuq l-Open Tent Village ta' Ħalfar li nfakkarkom li qiegħed hemmhekk f'kwarantina għal numru ta' persuni minnhom. Aħna l-bira ħamilna 20 test ieħor u minn dawn ħarġu 3 li huma pożittivi. Bekk issa n-numru ta' każijiet pożittivi li għandna minn dan iċ-ċentru huwa ta' 41. Għandna persuna raġel li kien ġie mill-Libja ta' 22 sena u għandna 2 persuni rġiel oħrajn li kienu ġew mill-Eritrea u dan wieħed ta' 30 sena u wieħed ta' 41 sena. Dawk kienu l-każijiet kollha li kellna bħalissa bħalma qegħdin taraw. Għalma dejjem konna qegħdin ngħidu n-numru ta' każijiet dejjem ivarja. Ikollna ġranet fejn ikollna ftit każijiet, ikollna ġranet oħrajn li ikun hemm ftit iktar każijiet. Aħna nkun qegħdin inħarsu lejn it-trend kif huma tilajn il-każijiet u anka ir-reproductive rate ħalli naraw kemm ikun hemm nies li qegħdin jittieħdu minn persuna għall-oħra. Għaliex dawk huma l-iktar affarijiet li huma importanti li aħna nkun nistgħu nkomplu bil-pjanijiet tagħna biex nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Dejjem nerġa' nappellalkom li bħalma qegħdin taraw in-numri qegħdin ivarjaw, importanti li aħna nafu li hemm każijiet li qed ikun hemm trasmissjoni fil-komunità, allura importanti ħafna li intom tkomplu segwu il-pariri li qegħdin nagħtu dawk ukoll l-istruzzjonijiet li toqgħodu ġewwa speċjalment in-nies li huma vulnerabbli u jkun jistgħu jgħinukom nies oħrajn biex intkom tkunu tistgħu jkollkom l-affarijiet ta' importanza speċjalment li kellu l-mediċini. U anka dawk in-nies li huwa importanti ħafna li ma joħorġux jekk mhux vera bżonn. Welcome. This is another journey on the COVID situation in Malta. We have had another 24 recovered cases, so this brings up our total of recovered cases to 150. From the cases that we have tested yesterday, we have found that there were 12 new positive cases. So the total number of cases is 443. And the active cases, when we remove the number of people who have recovered and the people have passed away, is now 290 cases. Our appeal is always to adhere to the measures that we are taking, which are very important for your own protection, to stay in, and so that you can be safe, and also to protect the vulnerable people. Thank you. Naddu għal-ġurnalisti, għanna Amy min Newsbook. Good afternoon, Prof. Gawci. Kelmuna x'in-nies u qalulna illi meta sarilhom is-swab test dawn spiċċaw biex infarġu u allura r-riżultat tagħhom ġie negattiv. Tista' tikkonferma jekk hux veru dan jew le u tagħtina ftit forsi spjega ta' x'inhu jiġri eżatt allura għal min qed jiġrilu hekk. Kellna xi każijiet rari li tista' tiġri li inti meta tagħmel swab jista' ikollok l-anatomija tal-persuna tkun ftit differenti u jista' jkun ukoll li inti jkollok persuni li jkollhom iktar sensittività allura tista' tolqod xi capillary żgħira. Dan hija sitwazzjoni li tista' tiġri però hija xi ħaġa li mhijiex daqshekk komuni. U allura importanti li din is-sitwazzjoni aħna dejjem naraw kif nistgħu innaqsu r-riskju li jista' jiġri hekk tajjeb aħna għandna n-nies li qegħdin jagħmlu testijiet li huma nies li huma professjonisti li għandna dentisti li huma tobba li hemmhekk jafu eżatt kif għandhom isiru dat testijiet u aħna nagħmluhom kull miżura li inti tkun għas-safety tal-persuna. Albert Malta Independent. Nsellimlek Prof. Gawci, kif diġà aċċennajt għali inti stess f'briefings preċedenti qed ikun hemm numru ta' nies li qed ikollhom appuntament tal swab test, imma mbagħad qegħdin jaqbżu dal-appuntament. Daw intendi qed jagħmluh mhux biss b'riskju għal saħħithom imma wkoll b'riskju għas-saħħa ta' madwarhom peress li huma
ikollhom is-sintomi jekk huma għandhom appuntament għall-swab test. Bħala l-awtoritajiet tas-saħħa qegħdin tikkunsidraw miżuri bħal pereżempju multi għal dawk li ikollhom appuntament u jaqbżuh b'mod li ma jkollhom skuża speċi? Mela, aħna l-qegħdin nagħmlu bħalissa hija dawk in-nies li kienu tilfu l-appuntament qegħdin inkellmuhom ħalli naraw x'kienet ir-raġuni għalfejn huma ma ġewx għall-appuntament. Ħafna minnhom forsi ma kienux fehmu li meta inti jkollok is-sintomi u jgħaddulek importanti li tiġi xorta biex tagħmel it-test għaliex aħna nafu li jekk persuna għandu s-sintomi iva dak hemmhekk għandu ċans li jista' jkun pożittiv jew jista' jkunu ċertu mikrobi oħrajn li qed jikkaġunaw dan is-sintomi. Però anke jekk inti kont bis-sintomi wara ftit għaddewlek dawn is-sintomi xorta jekk inti kont qed ikunu kaġunati minħabba l-COVID hemmhekk dawk importanti li tiġi xorta t-test għaliex hemmhekk il-persuna xorta jibqa' infettiv. Qegħdin naraw li hemmhekk ukoll qegħdin inkellmu dawn in-nies u nkun nistgħu naslu wkoll. Claire, Times of Malta. To follow up from the previous question, so you won't be looking at maybe issuing a fine to those people or maybe going with the police authorities, maybe visiting them at their home to make sure that they're still at home even though they didn't turn up for the test. And yesterday you confirmed that you have changed the type of tests, of swab tests. Why was this? What prompted this decision? L-ewwel mistoqsija diġà irrelevanti bħalma spjegajt li aħna qegħdin inkellmu kull persuna. Aħna ma biddilniex it-test, it-test huwa l-istess li aħna qed ikollna dan it-test li permezz tiegħu inti tagħmel swab li hemmhekk ikollok swab li tittieħed mill-imnieħer minn fuq wara tal-imnieħer li hemmhekk inti tiġbor partiċelli mill-virus. It-test huwa dejjem l-istess. Li inti aħna kellna bħalma ġejjem nagħmlu l-procurement inti it-tip ta' swabs li jista' jkollok jista' jkunu differenti. Li kien qed ikollna swab test li kienu qegħdin ikunu swab innifisha tkun differenti li inti għandek il-culture medium ta' ċertu swabs li kien qed ikollna kienu fil-culture medium fin-nifisha, allura hemmhekk inti ma kellhomx għalfejn jinżammu fir-refrigerators, temperatures, imma is-swabs li konna qed nużaw dal-aħħar ġranet kienu qegħdin jinżammu skont l-specifications li jgħidlek għal dawn is-swabs li jinżammu f'refrigeration. U hemmhekk aħna kellna wkoll il-faċilitajiet. Aħna wkoll għandna wkoll tip oħrajn li diġà waslu minn barra wkoll fejn għandna numru ta' swabs ukoll li huma bil-culture medium. Ġifier min jiġi jagħmel it-test jista' jkun qed jara li jkun hemm ġranet fejn aħna nkun qed nużraw ċertu tip ta' swabs u ġranet oħrajn ta' ċertu tip ta' swabs oħrajn. Kelly, One News. Nsellimlek, Professor Gawci, qed nirċievu xi domandi mant sidien ta' annimali domestiċi, jekk jistgħux jużaw servizz ta' groomer imma il-persuna tiġbor l-annimal, il-pet minant il-persuna u s-servizz isir ġo ħanut magħluq. U għal xi jiem konsekuttivi issa rajna li n-numru ta' każijiet ikkonfermati ġodda huwa fil-fatt inqas minn numru ta' persuni illi fiequ. Imma xorta qed nitkellmu dwar pandemija globali, ġifieri, anke forsi bħarsa lejn l-imxija f'pajjiżi oħra. Rajtu li din it-tendenza eventwalment imbagħad twassal għal żieda f'salt ta' każijiet ġodda? Mela, fuq il-grooming services, dawn ma kienux minn dawk is-servizzi li kienu twaqqfu permezz tal-avviż legali, allura hemmhekk jistgħu jibqgħu għaddejjin, però importanti ħafna li jiġu segwiti s-social distancing measures li dejjem qegħdin nagħmlu recommendation tagħhom. Meta aħna qegħdin inħarsu lejn is-sitwazzjoni, aħna qegħdin naraw li qed ikollna numru ta' każijiet li bħalma qegħdin naraw ivarjaw. Il-numru ta' każijiet li qegħdin ikunu recovered bħalma qegħdin taraw ukoll dejjem qegħdin ikollna iktar minnhom recovered għaliex inti meta tagħmilhom it-test jekk dan joħroġ negattiv u mbagħad dawn ikunu dikjarati bħala recovered u allura aħna qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni. Importanti ħafna li jsir il-monitoraġġ biex naraw li aħna ma jkollniex iktar żieda ħalli aħna nkunu żgur li dawk il-miżuri li qegħdin aħna nagħmlu jkunu qegħdin jiġu segwiti. U dan kollu huwa importanti li jkun hemm il-kollaborazzjoni tal-pubbliku għaliex dak huwa l-aqwa ħaġa li aħna dejjem inżommu social distancing minn persuna għall-oħra għaliex hekk inti tiltaqa' ma' persuna li jista' jkollu l-virus li jista' jkun infettiv hemmhekk inti tnaqqas iċ-chances li inti tista' toħodha minn dan il-persuna jekk inti tkun il-bot minnu. Fiorella, TVM.
Il-wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawci. Il-pajjiż investa f'sistema sabiex iżid il-capacity ta' swabbing u kif rajna għal diversi wara xulxin kien hemm inqas minn 700 test u llum ftit iktar minn 700. Allura peress li issa hemm din l-over capacity fl-ammont ta' swab tests, dawn issa jistgħu jibdew jintużaw sabiex isiru t-testijiet fil-komunità. U semmejt li mhumiex qed jinbidlu swab tests iżda hemm ukoll dak is-suspett li forsi hemm rata ta' false negatives. X'inhi s-sitwazzjoni f'dan ir-rigward? U dwar il-second wave qegħdin naraw anke rapport internazzjonali li din tista' tolqot għar konsegwenzi differenti kif qegħdin inħejju għaliha bħala pajjiż. Mela, il-testijiet li qed nagħmlu huma l-istess. Huwa l-swabs li ġieli jinbidlu l-dawk jiġifieri dik il-biċċa stikka li magħha jkollok it-tajjara li hemmhekk tiddaħħal fl-imnieħer biex aħna nieħdu s-sample. Dawk ġieli jkunu jvarjaw u aħna dejjem nimxu mal-specifications li aħna jkollna. U hemmhekk inti għandek dejjem l-assigurazzjoni li inti jekk timxi mal-specifications inti ħajkollok dejjem l-istess riżultat. Fuq is-sitwazzjoni dwar il-każijiet, aħna nafu li aħna qegħdin fis-sitwazzjoni fejn aħna għandna numru tal-każijiet li qiegħed ivarja, numru ta' każijiet li tila l fuq u aħna qegħdin ikunu preparati għal kwalinkwa eventwalità ħalli jekk imbagħad meta tibda tonqos u jista' jkun hemm pereżempju second wave aħna wkoll għandna l-pjanijiet li qegħdin jinħadmu biex inkunu preparati għaliha wkoll. U l-fatt li qed ikun hemm inqas swabs, inqas testijiet li qed isiru kuljum u aħna vera għandna aktar kapaċità, hemmhekk aħna żidna wkoll hemm ċertu testijiet li nolqtu ċertu gruppi ta' nies, allura pereżempju qegħdin nagħmlu iktar testijiet fuq nies li jkunu qegħdin jidħlu fl-old people's homes bħala l-carers, il-healthcare workers. Aħna wkoll qegħdin inkomplu nsaħħu wkoll iktar testing tal-healthcare workers tagħna wkoll. Dan huwa dejjem qed isir, però rridu nfakru li meta inti tagħmel test permezz ta' swab qed itik indikazzjoni tas-sitwazzjoni dak il-ħin u mhux qed itik garanzija li inti m'għandekx il-virus jew inkella mhux ħajjista' jaqbdek. Allura din dejjem inżommuha f'moħħna meta aħna nagħmlu t-test u għalhekk huwa importanti ħafna li dejjem kull persuna jekk għandu s-sintomi mill-ewwel jitkellem, mill-ewwel jagħmel it-test, mill-ewwel jiżola ruħu u anke importanti ħafna li nżommu fl-entitajiet kollha l-infection control measures għaliex dawk huwa l-aqwa ħaġa biex inti tkun tista' tippreveni l-firxa tal-mart. Julian, Love in Malta. Good afternoon, Professor Gawci. So I have two questions. First, have we seen any people test positive after the 2-week quarantine period? And the second question is, how long does it take to confirm a negative result? Mela, meta inti tkun qegħdin inħarsu lejn meta inti għandek każ pożittiv, aħna għandna l-protokoll tagħna li huwa bbażat ukoll fuq evidenza ta' protokolls ta' barra minn Malta infatti l-ġimgħa l-oħra l-ECDC li hija l-entità tal-mart infettiv fl-Ewropa ħarġet il-guidelines ta' kif persuna għandu jiġi dikjarat bħala recovery from the public health aspect. Aħna l-protokoll tagħna huwa li meta inti għandek persuna minn meta sarlu it-test u hemmhekk waqaf mbagħad bis-sintomi jgħaddu 14-il ġurnata u hemmhekk isirlu t-test. Jekk dan huwa negattiv, hemmhekk imbagħad il-persuna jkun qed jiżomm ġa kwarantina għal 7 ijiem oħra. Minn hemmhekk imbagħad aħna għandna l-importanza li dejjem inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tal-persuna sa dik l-aħħar ġurnata wkoll anke min-naħa ta' sitwazzjoni klinika anke min-naħa ta' aspett ta' kwarantina biex aħna nkunu ċerti li dan il-persuna jkun elimina l-virus kompletament. Ir-riżultat tat test negattiv huwa li meta inti l-persuna ġie biex jagħmel it-test, hemmhekk ħareġ mir-riżultat tal-laboratorju bħala not detected, jiġifieri hemmhekk ma ġewx detected ċertu viruses il-partiċelli fil-grismejn tal-persuna. Però dejjem nappellaw aħna jekk il-persuna jerġa' jibda li għandu sintomi jew jiżdidulu jew inkella jinbidlulu s-sintomi, dejjem għandu jerġa' jkellemna li jista' jkun li tal-bidu meta għamel l-ewwel test u ħareġ bħala not detected seta' kien xi virus ieħor jista' xorta allura jekk jinbidlulu s-sintomi jerġa' jiġi għat-test. Christine minn Net News. Mhix tinstema' Christine.
Ħanaddu l-xi ħadd ieħor Malta Today sakemm Kurt mill-Malta Today. Hi, Profs. Semmit kas minnhom ta' persuna li l-ewwel ma rrekordja sintomi fl-ewwel ta' April, jekk fimt sew. Hemm xi mod, għaddew 20 ġurnata mill-ewwel ta' April, is-sintomi b'xi mod li tistgħu tkunu tafu jekk dawk is-sintomi li ħass fl-ewwel ta' April kienux mill-COVID jew setax għall-argument kellu rieħ dakinhar, però sussegwentament imbagħad ħal COVID u żviluppa sintomi differenti issa meta ttestjajtuh riċentement. Da jista' jkun ifisser li dajn 20 ġurnata fil-komunità b'daw is-sintomi tal-COVID. U t-tieni mistoqsija hija dwar il-numru ta' tests. Għandna t-tielet l-iktar rata għolja fl-Ewropa fin-numru ta' testijiet, però kemm hemm minnhom dawn li huma repeat tests fuq persuni li ġa jkunu ttestjajna. Dawn żgur mhumiex kollha 24,000 persuna differenti, hemm numru minnhom li huma repeat tests. Eżatt. Mela, li saqsejt dwar il-persuna kellu sintomi mill-ewwel ta' April hija mistoqsija importanti ħafna li xi ħaġa li aħna mill-ewwel kif kellemna l-persuna tkun tara x'inhu jiġri eżatt. Infatti jekk tħares lejn l-istorja tal-persuna ndettall mingħajr ma ngħaddu l-ebda informazzjoni sensittiva, dal-persuna kien diġà għamel kuntatt ukoll mal-helpline tagħna u konna diġà għamilnilu t-test qabel u kien ħareġ negattiv. Però dal-aħħar is-sintomi bdew imorru għall-ar u allura hemmhekk reġa' approċċjana u hemmhekk ħareġ pożittiv. Ġifieri hemmhekk għandek sitwazzjoni li jista' jkun li inti jkollok persuna jew inkella kellu very mild dose tal-virus li ma setax inqabdet meta għamilna swab test fil-bidu. Jew inkella jista' jkun li hemmhekk kellu virus ieħor differenti u allura mbagħad issa labdew jinbidlu s-sintomi jew jiżdiedu hemmhekk ikun propju meta qabdu l-infezzjoni bil-COVID. Diffiċli ħafna biex tgħid eżatt x'kien ġara, però l-iktar ħaġa importanti hija dak il-messaġġ li dejjem qegħdin inwasslu aħna li jekk inti ma tiflaħx għandek kwalinkwa sintomi u anke jekk inti ġejt u għamilt ir-riżultat test u ħareġlek negattiv, importanti xorta li toqgħod ġewwa sakemm jgħaddulek is-sintomi. B'hekk aħna nkunu nistgħu nilqgħu għal protezzjoni ta' saħħa pubblika għal dawk in-nies anke f'sitwazzjoni fejn bħal dawn li fortunatament ikunu vera ftit, però xorta aħna nkuridu nieħdu ħsieb li kull każ li kemm jkollna ikun contained kemm jista' jkun. Tajjeb, tgħid ukoll li aħna jkollna numru ta' testijiet, fost dawn it-testijiet iva hemm minnhom li huma repetuti. Bħalma semmejna aħna meta jkollna persuna li joħroġ pożittiv, aħna nkunu qegħdin nerġgħu nagħmlulu t-test wara 14-il ġurnata biex aħna naraw li dak mbagħad ikun ħareġ negattiv biex ikun hemm ir-recovery. Dawn huma testijiet li jkunu repetuti. U bħalma kellna f'dan il-każ jista' jkollok xi persuni li kellhom is-sintomi jinbidlu reġgħu ġew jagħmlu t-test. Imma kull każ li jiġi repetut ikun għal xi raġuni jew raġuni klinika jew inkella raġuni minħabba saħħa pubblika. Grazzi. Matthew mill-Orizzont. Tajjeb. Fl-aħħar bulletin tagħha l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa appellat biex għall-ewwel darba għall-iktar koordinament bejn il-pajjiżi kollha tad-dinja, speċjalment fejn jgħidlu l-entitajiet tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika tal-pajjiżi Ewropej il-ġlieda kontra l-COVID-19. X'inhu huwa verdett tiegħek fuq din il-kollaborazzjoni jew inkella in-nuqqas ta' koordinament li hemm bejn dawn l-aġenziji u Malta x'kontribut speċifiku qiegħda tagħti sfera internazzjonali? Il-koordinazzjoni tal-miżuri hija importanti ħafna bejn il-Member States. Aħna għandna kollaborazzjoni fl-Ewropa permezz tal-European Centre for Disease Prevention and Control li ilna ħafna naħdmu magħhom mindu tħallna fl-Unjoni Ewropea fejn hemmhekk inti għandek kontribut minn kull member state inkluż Malta tal-case-based data, jiġifieri kull każ li jkollna mingħajr ma jkun qegħdin nagħtu l-ismijiet tal-persuni, aħna nkunu qegħdin nagħtu ċertu informazzjoni variables apposta li toħroġ mill-ECDC fejn hemmhekk tkun qed tagħti kontribut bin-numru ta' każijiet li aħna qegħdin ikollna lil database ħieħa li hemmhekk minna
minna tkun qed tibbenefika l-Ewropa kollha. Allura hemmhekk ikunu qegħdin joħorġu xejriet tas-sitwazzjoni f'kull pajjiż, ikunu qed joħorġu xejriet ta' min huma n-nies li iktar li huma affettwati, jkun mhux in-nisa, jkun mhux l-irġiel. Minn hemm ħarġet l-informazzjoni ċara li l-irġiel qed jiġu affettwati iktar. Hemmhekk taraw ukoll li huma etajiet li qegħdin jiġu affettwati, taraw ukoll is-sintomi li qegħdin jiġu affettwati. Allura din l-informazzjoni kollha aħna nkunu qegħdin insegwuha u nkunu qegħdin dejjem nitalmu minnha wkoll. Barra minn hekk ukoll bbażi ta' din l-informazzjoni l-Unjoni Ewropea wkoll tkun qed tgħaddi dawk ir-rakkomandazzjoni lill pajjiżi għal miżuri li għandhom isiru. Fuq xera ikbar bħala globalment inti għandek l-Aqda Dinjija tas-Saħħa. Li l-Aqda Dinjija tas-Saħħa toħroġ ħafna rakkomandazzjonijiet, toħroġ ħafna guidelines li aħna wkoll nibbenefikaw minnhom dawn il-guidelines u anka mezzi ta' komunikazzjoni li aħna nkun nistgħu ngħaddu lill-pubbliku tagħna. Allura aħna Malta kemm qiegħda tibbenefika kemm mill-ECDC mill-Unjoni Ewropea u anka mill-Aqda Dinjija tas-Saħħa imma wkoll qegħdin nagħtu kontribut permezz tad-data li aħna nkunu qegħdin nagħtu. Barra minn hekk aħna wkoll nkunu qegħdin nikkontribwixxu wkoll f'dialogi li jsiru bejn il-pajjiżi kemm fuq livell Ewropej kif ukoll fuq livell globali. Allura hekk aħna n-nies li jaħdmu fis-saħħa pubblika, anke n-nies li jaħdmu kliniki, hemmhekk nkunu qegħdin naqsmu l-informazzjoni u t-tagħlim li hemm bejnietna u anke naqsmu r-risorsi. Christine, Net News. Good afternoon, Professor Gauci, tismawni? Ekka ħja, Iva. Good afternoon. Professor, ma nafx tista' xittina naqra update fuq is-sitwazzjoni fl-ITU. U koll, pajjiżi oħra nafu li qed jagħmlu testijiet ta' dem qed janalizzaw l-antibodies, nafu li Malta wkoll se tkun qed tagħmel dawn it-testijiet. Kif se jkunu qed isiru dawn it-testijiet? Se jkun hemm random sampling, se jsir testijiet fuq kulħadd? Kif se jkunu qed isiru dawn it-testijiet? U fid-dawl ukoll tal-numri pjuttost baxxi li qed naraw f'dawn l-aħħar ġranet. L-appell tiegħek għall-kawtela. Mela. Mill-kwart tal-ITU, aħna palissa għatanna pazjent wieħed biss l-ITU li huwa l-istess pazjent li kellna fuq il-ventilator u dan il-pazjent jinstab għada li hija tajba, però għadu jinżamm fuq il-ventilator. U it-tests li semmejt tajjeb inti huma dawk it-test li inti tkun qiegħed tagħmel test għall-antibodies, jiġri dawk is-suldati li jkun il-ġisem qed jibni kontra l-infezzjoni. Aħna ġibna numru ta' testijiet minn dawn, ġibna wkoll kwalitajiet differenti u bħalissa għaddejjin bil-validazzjoni ta' dawn it-testijiet. Għaliex huwa importanti li inti qabel tibda tużhom dawn it-testijiet tkun qed tara li dawk ikunu qegħdin propju ikkejlu dak li inti propju għandek bżonn ħalli kwalinkwa riżultat li jkollna ikun validu u anke l-interpretazzjoni ta' dawn l-istudji jkunu validi. Aħna għandna l-protokolli huwa lest, però rridu niddependu fuq il-validità ta' dan it-test u dik hija li aħna qegħdin nistennew. Fuq in-numri li huma żgħar bħal qegħdin naraw, in-numri jvarjaw. Kellna wieħed, kellna tnejn, kellna 12 każ illum, allura hemmhekk aħna qegħdin inħarsu lejn it-trend. Importanti ħafna li xorta nibqgħu insegwu l-istruzzjonijiet ta' social distancing, l-istruzzjonijiet li jekk m'għandniex għalfejn noħorġu ma noħorġux. U nerġa' nappella lil postijiet tax-xogħol li fejn tistgħu jekk intom tagħtu telework lil persuni li jaħdmu magħkom hemmhekk nkun nistgħu nikkontrollaw iktar lis-sitwazzjoni għaliex hekk ikollna inqas nies li jkunu qegħdin f'kuntatti ma' xulxin. Aħna wkoll li postijiet tax-xogħol għamilnielhom linji gwida ta' fejn bil-forsi kollhom in-nies imorru fuq il-post tax-xogħol għaliex ix-xogħol ma jippermettix mod ieħor, hemmhekk qegħdin naħdmu biex ikollna dawk il-linji gwida li huma jkun jistgħu jsegwu iltqajna ma' ħafna postijiet tax-xogħol u tajnihom il-parriri li hemm bżonn biex hekk aħna naqsu din il-firxa. U sa issa bħalma rajtu mill-każijiet li kien qed ikollna ma kellniex dak it-tifqiegħat kbar fejn ċertu entitajiet, imma dan kollu kien permezz ta' ħidma, permezz ta' linji gwida li qegħdin joħorġu u anke permezz tal-kollaborazzjoni tal-pubbliku kollu. Minn hawnhekk nixtieqilkom il-ġurnata tajba u nsellmilkom.